Id-Deputat Nazzjonalista Karol Aquilina eżiġa minant il-kap tal-partit Bernard Grech li jagħtih spjegazzjoni dwar allegazzjoni serja li jagħmel kontrih Jason Azzopardi. Jason Azzopardi allega li waqt ikla ma' numru żgħir ta' negozjanti, il-kap nazzjonalista Bernard Grech ittieħed f'ġenb minn żewġ persuni li huma qrib xi ħadd li għaddej bi proċeduri kriminali brabta ma' qtil. Azzopardi allega li hemmhekk issemma s-suġġett ta' proklama l-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Bernard Grech jagħti assigurazzjoni illi li kieku kellu jkun Prim Ministru ikun dispost jirrakkomanda loti tal-proklama. Karol Aquilina li huwa l-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Ġustizzja portafoll illi meta ġie biex jagħmel ix-shadow cabinet tiegħu Bernard Grech kien kostrett iċedi li jagħtihulu fuq insistenza anki ta' nies qrib l-Aqda Repubblika, saħaq ma' One News li huwa eżiġa li jkollu spjegazzjoni minant Bernard Grech. Jiena kellimt il-Dr. Grech u aċċertani li ma kienx ebda diskors. Karol Aquilina huwa deputat magħruf li huwa qrib ħafna ta' Jason Azzopardi. Wara l-istess dikjerazzjoni ta' Aquilina ma' One News, nies li jkunu fid-dar ċentrali qalulna li ħadd ma tadilu minn moħħu li Karol Aquilina aġixxa waħdu. Dawn semmewna lil Jason Azzopardi u qalulna li Karol Aquilina eżiġa spjegazzjoni minant Grech fuq il-kwistjoni tal-maħfra lil Jorgen Fenech fuq insistenza ta' Jason Azzopardi innifsu. Jason Azzopardi jaf fejn għandu jmur. Karol Aquilina jidħol kexxun f'dan kollu għaliex huwa widna u persuna ta' fiduċja ta' Azzopardi u żgur li l-istess Azzopardi talab lil Aquilina biex jagħmillu favur dak li jitfa' pressjoni fuq il-kap u jitolbu spjegazzjoni. Saħqu s-sorsi tagħna. Dwar l-istess ikla li fuqha ġlied ieħor ġdid fil-Partit Nazzjonalista, Jason Azzopardi kien saħaq ukoll li l-kap tal-Partit Nazzjonalista ingħata donazzjoni ta' flus għal maratona ġbir ta' fondi tal-partit li saret ftit tal-jiem biss wara. L-ewwel darba li Bernard Grech qal li lestjat il-maħfra lil Jorgen Fenech kien propju sena ilu waqt intervista li kien għamillu Chris Pereġin tal-Love in Malta. Sussegwentament, Pereġin spiċċa ġingaġġat biex jaħdem spalla ma' Grech u sar strateġista ewlieni tiegħu.